Il-Kooperattiva Malta Maritime Pilots investiet aktar minn 100,000 euro f'inflatable booms ġodda u mal-20,000 euro oħra f'taħriġ biex pajjiżna jkun preparat għall-eventwalità li jixtered żejt fil-baħar fl-inħawi tal-Port Ħieles. B'dan l-investiment u f'temp ta' anqas minn kwarta, jekk joħroġ xi żejt fil-baħar dan se jinżamm f'żona kontrollata biex jinġabar qabel issir ħsara ferm akbar. Dawn l-inħawi diġà kellhom booms apposta biex jilqgħu għal xi inċident simili, iżdissa il-ħin biex jintefħu u jibdew jintużaw naqas drastikament. Net News tkellem ma' Chief Pilot Jasmine Mifsud dwar xi jfisser dan l-investiment ġdid. Dan huwa investiment importanti fuq li ġanna, dan huwa boom ġdid illi huwa għal open seas, huwa magħmul qoli biex f'maltemp u hekk iż-żejt ma joħroġ. Verità huwa investiment iktar għal futur milli ħalli jintuża, jalla ma jintuża qatt. Dan l-investiment ifisser ukoll li ż-żona hija ppreparata l-eventwalità ta' inċident anke f'baħar imqalleb, xi ħaġa li s'issa kienet problema. Dan l-investiment isaħħaħ u jikkumplementa wkoll dak li diġà sar mill-amministrazzjoni tal-Port Ħieles. Meta jkollok inċidenti ta' pollution, il-fatt li għandna il-pilots qegħdin on site hawnhekk tgħinna ħafna għal raġuni li jistgħu jintervjenu b'mod immedjat. U f'każ ta' pollution, ir-response time huwa importanti ħafna. Minkejja dan l-investiment maġġuri, it-tama tibqa' li dan ma jintuża qatt għaliex ma jkunx hemm bżonnu bil-prevenzjoni tibqa' dejjem l-ewwel prijorità.